Ktib li ħallejt jaqa' bil-paġni u verxa fl-art bla ħila biex niġborhom għalkemm tajjart. Ktib li ħallejt jaqa' x'inrajt il-kliem miktub ma kienx biss tipi lequ ma ħajja tweġġa' llum. Dik kienet Christabel Merċieqa li kantat il-kanzunetta u waqa' il-ktib minn idi. Proset hemmhekk Christabel, infakkarkom illi aħna dejjem qegħdin navviċinaw dan il-konkors kanzunetta Indipendenza bħalma tafu x-xahar ta' Settembru sinonimu mal-festa tal-Indipendenza tal-Partit Nazzjonalista. U grazzi tal-parteċipazzjoni tiegħek inti qiegħda taħt il-kategorija wkoll ta' talent ġdid u se tkun din hija waħda mill-10 kanzunetti li minnhom iridu jintażlu 3 u tajjeb illi nfakru wkoll lill-telespettaturi li daw kollha minnkom illi tixtiequ tivvutaw għal din il-kanzunetta ta' Christabel tistgħu tagħmlu dan billi iċċemplu fuq in-numru tat-telefon 5230 2095. Christabel. Din il-kanzunetta l-għonet talent ġdid, jiġifieri ma tantx ilek illi bdejt tipparteċipa fil-konkorsi? Le, fil-fatt inni nkanta ħafna, però qatt ma ħadt sehem fil-festivals. Ġifieri għalija fil-festival hija l-ewwel esperjenza bħal speċi bħala festival. Bħala festival. U issa għattajt illi kont ilek imma tkanta? Iva. Kemm ilek tkanta? Inni nkanta naħseb xi 20 sena. Imma tidher ħafna żgħar. Grazzi. Le naħseb jiena l-kbira fosthom. Se tkun. Il-kbira fosthom ħankun. Se tkun. Mela, il-kanzunetta jisimha Huwa l-ktieb minn idi.
Hemm xi messaġġ partikolari li qiegħda twassal il-kidba l-ewwel nett il-kidba Il-kidba ta' Paul Ellul. Il-kidba ta' Paul Ellul. U l-mużika ta' Glenn Vella. Is-song titratta fuq storja li qed naqra fuq ktieb li qed ninduna li din mhix ġast storja, mhux ġast kidba, imma hija realtà li qed tiġri llum il-ġurnata. Tbatija, allura jiena qed jaqa' l-ktieb minn idi għax tant kemm qed naqra affarijiet li huma reali illi ma nistax ġast nibqa' naqra, irrid immur nagħti l-kontribuzzjoni tiegħi għal dak li jkun għaddej. Eżattament. Kemm tidħlu fiha jiena naħseb anke meta tiġi għall-interpretazzjoni ta' kanzunetta mingħajr ma trid, tidħol ħafna fil-ħsieb anke wara il-lirika biex meta tiġi biex inti tkanta tagħtiha iktar emozzjon. Eżatt. Jiena inħobb inkun naf ħafna fuq is-song, ġifieri nimmaġina ħafna biex inkun nista' inħoss li ninterpreta aħjar. U inħossa tgħinni meta niġi għall-interpretazzjoni nimmaġina dak li nkun qed inkanta. Biex bekk nkun nista' nagħti interpretazzjoni aħjar u l-pubbliku jkun jista' jifhem dak li jiena qed inkanta, ġifieri hemm messaġġ fiha wkoll il-kanzunetta. Infatti wieħed ikun jista' anki japprezza iktar meta jinduna li jgħid tara din il-kanzunetta li tara vera ħarġet mill-qalb. Mela infakkarkom il-kanzunetta hija huwa għall-ktieb minn idi ta' Christabel Merci għaw daw kollha minnkom li tixtiequ tivvutaw għal din il-kanzunetta tista' tagħmlu dan fuq in-numru tat-telefon 52 095 nfakkarkom illi kull telefonata tiswa euro. Christabel, għandek xi pjanijiet oħra? Barra l-kanzunetta konkors kanzunetta indipendenti? Għalissa le, jiena nħobb nimxi pass, nara fiex ħanasal, u mbagħad nimxi minn hemmhekk. Nawguralek suċċess Grazzi ħafna. Nawguralek ħafna suċċess u kompli wkoll f'din il-linja li qbad. Ġifieri żguri li llum il-kanzunetta b'mod partikolari kanzunetta Maltija kull ma tmur dejjem qed issir iktar popolari. Ħammur fuq in-naħa l-oħra